Bosta laqgħu b'mod pożittiv l-istrateġija tal-Gvern attwali Laburista biex Ħondoq Irumin Fawdex jibqa' mhux mittiefes. Il-ġimgħa li għaddiet kif anke ħabbar fuq il-midja soċjali il-Prim Ministru Robert Abela, il-Kabinett approva dokument importanti li se jkun qed jara bidla fil-pjan lokali biex jiġi żgurat li f'Ħondoq ma jsir l-ebda żvilupp. Fost dawk li faħru din id-deċiżjoni kien hemm is-Sindku attwali tal-Qala Pawlu Buttigieg li nota kif id-dokument se jkun miftuħ għal konsultazzjoni pubblika. Issa wara dan is-snin kollha meta nbidlet il-local plan mi wara dar il-Kunsill u wara dar kulħadd fl-2006, issa l-Prim Ministru żamm kelmtu miegħi speċjalment meta kien qalli li malli toħroġ id-deċiżjoni tal-qorti se jattwa mal-ewwel fil-fatt ċempilli ġurnata wara fejn talabni nintaqa' miegħu bil-qalb kollha mort u għamilna strateġija kif se jimxi l-proċess ta' għal-Ħondoq biex insarħu il-poplu Maltu għawċi kollu. Fil-ġimgħat li għaddew, il-Prim Ministru kien rimarka dwar l-implementazzjoni ta' miżura numru 319 fil-manifest Malta flimkien li Ħondoq jibqa' ħieles minn kull żvilupp u l-Gvern beda b'ħidma biex tiġi siġillata ċertezza li Ħondoq Irumin ma jiġix żviluppat. Dan permezz ta' bidliet fil-liġijiet tal-ippjanar biex il-Gvern irreġġa' lura deċiżjoni li kien ħa Gvern Nazzjonalista fl-2006 li fil-bajja ta' Ħondoq seta' jsir żvilupp għal skop turistiku u marittimu. Dan kien seħ wara li ftit qabel l-istess Gvern Nazzjonalista kien tal-art ta' Ħondoq lil privat. Id-dokument dwar Ħondoq ġimniedi propju id-fit mal-viżjoni li ħabbar il-Gvern għal Għawdex għal 10 snin li ġejjin, bl-isem ta' Gozo Regional Development Strategy. L-istrateġija se tara li Għawdex iżomm il-karatteristiċi tiegħu anke bħala gżira tal-villaġġi. Għal dawn l-aħħar sentejn l-Awtorità Reġjonali għall-Iżvilupp ta' Għawdex il-GRDA li hija entità governattiva kellha sem importanti ferm f'din l-istrateġija. Wara li nħareġ dokument dwar il-viżjoni ta' Għawdex, l-awtorità skattat b'konsultazzjonijiet mal-imsieħba soċjali Għawċin u anke ma' entitajiet waqdiet oħra f'Malta biex seta' tiġi mnedija u mħabbra din l-istrateġija. Il-Kap Eżekuttiv tal-GRDA Mario Borg semma kif l-istrateġija mhux se tibqa' biss fuq il-karta, iżda minnu fih se jibdew jittieħdu azzjonijiet ħalli tiġi preservata l-identità Għawċija. Din hija strateġija importanti ħafna għal Għawdex għax ħadd tkun qed toffri viżjoni għal 10 snin kif ukoll azzjonijiet li jkun jistgħu jittieħdu sabiex nilħqu dik il-viżjoni. Ħadd tkun qed tħares lejn Għawdex b'mod komplessiv ħafna, b'mod holistiku, ħadd tkun qed titratta l-qasam ta' planning, il-qasam ta' kif għandhom jiġu żviluppati l-irħula tagħna, kif nippreservaw l-identità Għawċija, kif li l-hemm mill-ekonomija u mit-tkabbir ekonomiku jkun hemm ukoll titjib fil-kwalità ta' ħajja.